Preview. Buongiorno carissimi amici di Mixzone, il vostro romanista vi sta per dire due parole sulla partita di ieri. L-għodwa tajba, tafu kemm inħobb nitkellem straight and play magħkom, il-bira ħemnuni, kif spiċċat il-logħba qed taddihom kummenti, ħemnuni il-qatt. Tant kienet logħba sabiħa, tant kienet logħba intensa. Laqas il-kummenti ta' wara ma rajt. Is-soltu nħobb noqgħod nara l-kummenti, nsegwi, jew nitkellem ma' xi ħbieb fuq il-logħba, immemnuni. Taf kif inżilt? Bum bum fis-sodda. Mela, logħba interessanti fejn kienet il-bieraħ, għal fuq li ma logħba qed nitkellem fuq il-logħba li il-Roma kellhom kontra l-Vjola ġewwa l-istadju Artemio Franchi fejn din il-logħba spiċċat fid-draw ta' 2-2. Mela, il-logħba ġenerali ta' min jinnota li r-Roma ġabu id-draw fil-95 minuta. Fl-opinjoni tiegħi naħseb din id-darba tgħidu li ma tibda tikkritika, maħna jiena dak it-tip fejnu tajjeb, fejnu ħażin u mmexxu. Imma naħseb din id-darba jiena De Rossi għalkemm ġibna l-erba' b'xejn fil-logħba mal-Brighton li ħajħodna għat-tieni leg daqsxejn ġewwa, naħseb li it-turnover li jagħmel se tagħmilha mod ieħor. Mela naraw diversi artefiċi li kienu neqsin, bidliet fundamentali fosthom dik tal-Captain Pellegrini, jien kont wieħed minn dawk, forsi taraw l-edizzjonijiet ta' qabel ta' kif nikkummenta, jien kont wieħed minn dawk li l-Pellegrini mhux l-ewwel darba li ikkritikajtu. Biss taħt il-kura De Rossi, Pellegrini reġa' ġi il-Pellegrini li huwa denju li jkun kaptin tar-Roma plus li huwa l-Pellegrini li huwa denju li jkun fin-tim nazzjonali Taljan. Naħseb jiena li l-Pellegrini għandin il-logħba kon nibdih u ma kontx nagħmel kif ġara ġifieri ndaħlu fit-tieni ħaf, jew pjuttost tard daħal fit-tieni ħaf. Imma dawk għażliet tal-coach u jaf x'inhu jagħmel, mela ħabib tiegħi għalli dal-għodu bat li messenger għalli tliftu 2 punti. Jien ngħidlu ma tliftniex 2 punti, imma rbaħna punt. U grazzi għal xiex għall-mentalità li hemm ġewwa Ruma. Il-mentalità friska, innovattiva, li inti biex tirbaħ tattakka, li inti biex iġġib ir-riżultat mhux tiddefendi taqla, imma tibni l-azzjonijiet u tattakka. Mela, ta' min jgħid ukoll il-bieraħ fuq il-prestazzjoni pożittiva tal-Fjorentina, ġifieri ħbieb ejjew nkunu ċari, labna ġew ground ostiku, tim għalija mhux ħażin mhux sanħaltu mal-livell tal-Inter li huma assoluti fl-Italja din is-sena, Milan jew Juventus, imma l-Fjorentina fl-opinjoni tiegħi huma fil-livell ta' Napoli, Atalanta, Bologna, ġifieri għalkemm il-klassifika forsi mhux daqshekk ħanina magħhom, imma kellek tara it-tim ta' Italjana mhux tim ħażin, imma huwa tim li meta jrid jilgħab kif rab il-bieraħ qiegħed hemm. Ta' min ninnotaw ukoll il-bieraħ is-super jiena alla volja avversarji imma is-super prestazzjoni ta' Sottil. Sottil il-bieraħ ħamlinna ħsar enormi u fuq azzjonijiet tiegħu biss ġew 3 ammunizzjonijiet fondamentali fosthom dik ta' Mancini li ġabet lil coach tikkostrinġih li pedina importanti bħalmu Mancini
kellu jinqala minħabba l-fatt li dan ftit qabel it-tmiem tal-taqsima kieku ma minx hekk dan kien ħajspiċċa barra. Jiġifieri deċiżjoni għaqlija minnaħa tal-coach De Rossi, jiġifieri konna f'sitwazzjoni oħra naħseb kien jitkeċċa, imma il-bieraħ mhux għax kien grazzjatu ta' bil-ħafna paroli fil-vojt. Imma De Rossi ra l-allarm ġej, Mancini kulħadd jaf kif inhu tar-Roma, difensur robust li jsib l-okkażjoni u li la pissaħħa tremenda u kien qed jirriskja bil-kbir u allura prosit De Rossi għal dik id-deċiżjoni li għamilt biex inti lajt lil Mancini għax inkella konna nispiċċaw nilagħbu baxra min-nies. U mbagħad hemmhekk għaddiju li ġġib id-Roma konna nitilfu. Mela, il-Fiorentina marru meritatament fil-vantaġġ għalkemm kellna xi okkażjonijiet oħra aħna. Il-Fiorentina ma serqu xejn. Jiġifieri, imma mbagħad ir-Roma ġibna Dro li ġi skaturit tajjeb u mbagħad bdejna t-tieni taqsima. U fit-tieni taqsima erġajna rajna li r-Roma jmorru fil-żvantaġġ. Żvantaġġ ta' tnejn wieħed, meritevoli jaf iva u jaf le. Imma ir-Roma mbagħad kien hemm okkażjoni kieku ma kienx għal goalkeeper bravu Żviljar li aħna konna ħaniġu 3-1 minn taħt. Żviljar ta' min jinnota li salva penalti kruċjali, penalti li fl-opinjoni tiegħi seta' ġie evitat kemm min-naħa tal-plejer li għamlu kif ukoll min-naħa tal-VAR, kellu wieħed jitkellem fuq dan il-penalti jidher li ma kienx penalti ġifieri li kien penalti li seta' ġie evitat ħafna. Il-VAR naħseb ma intervenitx minħabba l-fatt li kien hemm ir-referi qiegħed fil-kaxxa u apparti minn hekk dan sewwa kien qiegħed f'pożizzjoni li seta' ġġudika. Ingħata il-penalti hija realtà, il-penalti ingħata imma fl-opinjoni tiegħi jiena Belotti l-ex attacker Romanist aċċenwa ħafna il-fatt tal-ġibda żgħira li kien hemm, imma dik hija l-logħba. Biss, ejja ħalli ma neħlewx fuq il-punt tal-VAR ma neħlew ukoll fuq il-goalkeeper tar-Roma. Jien konti li ngħid fuq il-goalkeeper Rui Patricio li beda jmajna kont wieħed minn dawk li bdejt ngħid ukoll li hemm bżonn ħafna li l-goalkeeper ir-Roma jinvestu f'goalkeeper żgħir, imma issa x'ġara? Ġara li l-goalkeeper m'għandniex għalfejn infittxuh. Laki li għana bħalma kien ġara f'Helsinki, il-goalkeeper tar-Roma jgħat iva. Il-goalkeeper tar-Roma għal-calcio mercato aħna m'għandniex għalfejn ninvestu ħafna flus f'goalkeeper. Minħabba l-fatt li aħna għandna goalkeeper bravissimu li logħba wara logħba dan qed jikkonferma l-potenzjal u tjubija tiegħu. Ta' min iqis li dan għadu goalkeeper żgħir ħafna fleta huwa goalkeeper li għandu marġini di miglioramento żgur, huwa goalkeeper li għalkemm għatadu żgħir għandu esperjenza wkoll kbira anke fil-kamp internazzjonali u allura aħna nistgħu ngħidu li tassello li jrid jingħalaq għall-kampjonat li ġej għax taf inti dekku san inti dejjem ikollok dawk l-irtokki. Naħseb li permezz ta' Żviljar ir-Roma sabu dak il-goalkeeper li ilu ma jkollna wieħed bħalu minn żmien l-isim Becker. Mela, grazzi Żviljar erġajt ikkonfermajt u ġibt opportunità li għax jiena ġejda ma' 3-1 naħseb li ir-Roma ma kienx ħajkollhom fejn jmorru. Minħabba l-fatt li kien fadal ftit ħin u meta inti tiġi 3-1 minn taħt hija tewwej wara titqis logħba tal-Ewropa impenjattiva ħafna naħseb li kieku ma kienx għal Żviljar illum mhux qed nitkellem dan it-ton kif qed nitkellem fuq il-logħba. Biss ġara dan il-kapolavur wara l-kapolavur li jagħmel anke ma' Brighton waqt l-kapolavur ukoll li jagħmel kemm ma' Brighton rajnieh diversi saves, rajnieh ukoll ikun deċiżiv floti tal-penaltis kontra l-Feyenoord, jiġifieri naħseb provi iktar dal-goalkeeper
li huwa eċċezzjonali m'hemmx għalfejn jagħti. Biss ir-Roma ħaġa li toġobni f'De Rossi huwa tim li ma jmut qatt. U eżatt ftit qabel intemmet il-partita il-Llorente fuq corner merbuħ wara azzjoni fejn naraw l-Indiċka u l-Llorente l-bira għamlu bejnietom it-tieni gowl ġabu l-gowl ta' dro bejnietom. B'Indiċka jagħti pass bir-ras niżżillu ballun perfett u l-Llorente formato bomber għax kif skurjaħ il-gowl. Il-Llorente qisu xi bomber minn dawk stile Battistuta faqa x-xibka biex fil-95 minuta naraw li ir-Roma ġabu dro mistħoq. Id-dro iva fl-opinjoni tiegħi kien mistħoq kienet tkun ħassa li r-Roma kieku tilfuha din il-logħba għax l-impenn kien wieħed tajjeb ħafna għalkemm ma krajniex ir-Roma tas-soltu u l-ewwel ħaf fl-opinjoni tiegħi ma kienx ta' livell ta' Roma sewwa, imma ta' min jinnota wkoll li ir-Roma bid-determinazzjoni tagħhom ġabu r-riżultat ferm iswoq kieku telfa. Naħseb li kieku ġibna telfa aħna kienet tkun immeritata. Kellu xi ħadd jgħidlek il-Fjorentina, hija Fjorentina fl-opinjoni tiegħi kienu inġenwi tilfu xi punti hekk imma ir-Roma ma sara xejn. Fuq din l-aħħar nota jien jekk kelleritna mill-appuntament tiegħi għall-logħba li jmiss brajt ir-Roma u nispera nerġa' nkun bl-animu li ħallejtkom wara l-ewwel lek fejn l-ewwel lek jerbaħna 4-0. Minn hawn insemmilkom Forza Roma u jekk Alla jrid għall-kollegament li jmiss. U nawguralkom il-ġurnata it-tajba. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Il-lejla tajba, 24 sija wara il-logħba ġo Turin bejn Juventus u Atalanta li ma logħba spiċċat fid-draw ta' 2-2 biex bekk sensiela negattiva li bdiet sfortunatament fl-aħħar ġimgħa ta' Jannar komplet titwal wara dak il-famuż draw kontra l-Empoli wara dik il-bażwira ta' Milik. Jien nemmen li il-coach għandha ssir mistoqsija fil-kamp intern Juventin minn xi ħadd li huwa iktar psikologu sportiv. Ir-raġuni hija trid issir psikoanaliżi għax li qed nara fl-aħħar żmien qisu m'hemmx way out il-kelma eżatta bl-Ingliż. X'jiġifieri? Tiġi l-logħba tal-bieraħ Juventus illi tittejt kollox illi dej logħbi oħra ippruvaw jattakkaw minn ġdid, tilfu ħafna ċansijiet minn ġdid, jaqgħu goals dik jekk mister żball ir-raba' logħba jew ħames logħba li qalgħu żewġ goals tal-inqas. U mbagħad wara dil-biċċa xogħol qishom jiġu demotivizzati. U f'daqqa waħda jisparkjaw, jiskurjaw 2 u flok mura tielet gow tiġi taqla gow wara ftit minuti. Veru tgħid li
hemm lead tal-coach. Issa x'jista' jwassal għal dan kollu? Jista' jwassal għal dan kollu għax minn Bena Castelli fl-arja jiena kont nintambar minn żmien twil l-ebda tim mhux ħanaslu għall-ebda lig. Kien kien miraklu fih innifsu jagħmilna żmien sakemm l-Inter kellhom xi logħba nieqsa li konna l-ewwel punt. Kien ġitna tajba lil Milan li bħala tim huwa aħjar minnha. Kienu qegħdin ifallu u beda jiġina sa ċertu punt kollox tajb kien hemm ċertu logħb li għandna niskurjaw lejn l-aħħar u issa bdiet tiġi l-vera realtà tagħna. Però min-naħa l-oħra għax irid ngħid kollox ukoll. Ma jfissirx li għax jiena l-ewwel wieħed jien ma kontx nemmen u l-klassifika tagħtini raġun li ma nixtieq biex jiġġieled għal-lig. Min-naħa l-oħra ikun hemm din id-downfall. U għalhekk inkompli nsaħħaħ l-argument li trid issir naqra evalwazzjoni interna. Infakkar illi mill-aħħar 7 logħbiet ksibna 6 punti. Rebħa waħda fil-95 minuta mal-Frosinone, 3 drojjiet u 3 telfiet. Veru telfa minnhom kienet immeritata, ma xorta teqpa' telfa. Skurjajna 9, għalajna 11. Is-sena l-oħra wara 28 logħba bit-taħwit kollu li kellna 59 punt. Dis-sena dinar għandna 58 punt. Tgħidu li punt iwa punt. Kull ara jkun xil punt li nirriskjaw ir-raba' post. Jiena onestament qed nitkellem m'iniex konvinta mir-raba' post. Ma jien konvint assolutament xejn. Meta baqgħna ewej mal-Lazio, ewej mar-Roma, ewej mal-Bologna, ewej mat-Torino, vera tgħidu li ġo Turin. Hom mal-Milan, hom mal-Fiorentina. U mbagħad ikun baqa' mal-Genova u l-Monza, ma nafx hekk hemm xi tim ieħor bl-amment. Baqgħna kalendarju diffiċilissimu. Ħafna diffiċli, u speċjalment meta nara dat tip ta' logħob iktar nibda nirrassenja ruħi. Tgħidu li mal-Atalanta mhux tim ħażin. Fit-tieni taqsima daħlu plejers bħal Hatebur u Toloj. Okej. Imma possibbli l-Juventus mhumiex skalun aħjar mill-Atalanta. Nerġa' ngħid, m'iniex qed ngħid li għandna tim biex nilqu Champions League ta' dik laqqas biss noħlomha qed baqgħna snin. Imma tim biex jispiċċa komdu bejn it-tieni u t-tielet post għandi nifhem li għandna jien. U jiena fuq hekk qiegħed iddiżappuntat immens. U ddiżappuntat iktar, issa jiena m'iniex bniedem kontra Allegri, għalkemm jiena nnevita li noqgħod ngħid pro u anti Allegri, għax ifhimni da kull bniedem li jmexxi tim jew organizzazzjoni ħajkollu il-preċi, ħajkollu difetti, ħajjagħmel deċiżjonijiet tajbin, inqas tajbin da ħadd huwa perfett mill-att uman. Ma tiġix tgħid li wara l-logħba ġej kontenta għax sammej żidna punt fuq il-Bologna u żammejna l-Atalanta ddistakkati b'10 punti jekk minn se jeżbal hemm isfel 11 punt għax ma kontx ċert. Titqis għal Roma kif huma tilejn ukoll. Issa veru l-bieraħ ġew draw, imma ma ġewx draw mat-tim ta' wara l-kantuniera, veru l-Fiorentina mill-aħħar 10 logħbiet kull ma rebħu 2 u għandhom rekord ta' xi 5 penalties falluti minn xi 5 players differenti, imma ma labux ma' xejn. Issa naraw li nilabu ġoturi mal-Fiorentina x'inhu ġej. Nagħmlu xi fars oħra ma' dawk. Jiena għandi nifhem l-motto tal-Juventus huwa l-uniku koża che importa vincere. Ħanejda bil-Malti, l-uniku ħaġa li totti hija li tirbaħ. U l-isbaħ rebħa hija rebħa li jmiss. Ma tiġix tgħid li da d-diskors. Jekk is-soċjetà u nifhem li fis-soċjetà hemm problemi finanzjarji, orajt tajjeb li ġu mal-ewwel 4, imma għalejna s-supporters hija weġa'. Ilna snin twal, s-sormaj, in 4 snin ma neħdu l-lig. 3 snin mill-aħħar u iktar downs mill-ups.
U mbagħad tiġi tgħidli mal-Bologna, mela kieku qed li fin-1960s. Il-Bologna jekk mhux sejjer żball għandhom xi 7 leagues, 6 leagues xi ħaġa hekk għandhom. Għandhom żgur iktar minn Napoli mill-champions kurrenti bl-istorbju kollu tagħhom. Imma issa mhux qegħdin ngħixu fin-1960s, qegħdin ngħixu fit-2024. Jien irid niġġieled miżerjament mal-Milan. Imbagħad ħalli nitlef il-dana u ngħid ġeġ punti tlieta warahom ma x'ħad tkun waqgħet id-dinja. Plus jiena nixtieq li niġu t-tieni li mhux ħaniġu ġifieri nserq anke moħħ il-korrispondent tagħna Joseph Magri. L-ewwel ħaġa għamilna sentejn niġu raba'. Is-sena l-oħra fil-ground ġejna t-tielet u kieku dis-sena niġu t-tieni anke sena d-dieħla jkollna ċans għas-Super Cup għax jien għandi dubju wkoll fuq il-Koppa Italja. Tgħidu li kemm int pessimist illejla. Imma b'dak tip tal-ogħ. Ma ħatasal totalment imkien. Assolutament. U nirringrazzjaw l-Alla jekk forsi l-Italja idaħlu l-15 għax forsi jekk ma nġux mal-ewwel erba' ikollna ċans b'dak. Forsi. Imma met nara prospetti ta' xejn. Il-coach il-bieraħ kompla jħarbat id-dinja bis-sostituzzjonijiet tard li għamel uħud minnhom insensati bħal huma ta' Aleksandro. Meta niġu darna ma' ħadd jidħol Aleksandro jew jibda l-logħba Aleksandro. L-iktar players scarce li għandna fuq wara. Apparti dak il-baħaħħol il-biraħ skurja ta' Milik. Niġi naqra għal-paġel jew anke nitkellem fuq il-logħba fiha nnifisha. X'eżni ħaqqu 6.5 fl-opinjoni tiegħi, x'eżni illi kif dejjem ngħid dal-gowler jew jagħmellek ċuċata jew jagħmellek il-mirakli. Bira ma kellux tort fiż-żewġ goals. Imma li se tagħmel fil-bejja tal-logħba għamlu. X'eżni l-futur tiegħu jgħid ħafna diskuss għax qed jissemma ħafna l-goalkeeper tal-Monza Di Gregorio. Li jiena wkoll għandi question mark fuq għadi ta' Di Gregorio mal-Juventus jiġi riserv sena oħra mbagħad is-sena ta' wara jibdew meta aħna fit-tim għandna goalkeeper li miżerjament jista' jtina 3 snin oħra komdi. Qed nitkellem għal Perin. Veru Perin bħalissa jinsab imweġġa' imma Perin qiegħed fl-iskwadra. Gatti mid-difensuri Nazzar Danejt li kien l-aħjar wieħed il-bieraħ ipprova wkoll joħloq ftit offensiva u fuq wara rajtu naqra aħjar mhix soltu ma rajtux daqshekk ferfux inti ħsitta. Bremer illi l-aħħar prestazzjonijiet sfortunatament ma kinux sew 5.5 Danilo wkoll għadu il-bot mill-forma wara li daħal mill-inġeri u għalkemm jgħin il-preżenza tiegħu fuq wara xaqet is-sittim huwa żagħżugħ ukoll għax ittejt kollox ukoll. Ħanti ħsitta fuq dak l-aspett. Cambiaso ngħid li huwa l-aqwa plejer tal-partita mhux biss skurjax ipprova jagħmel xi ħaġa li sfortunatament il-Juventus ibagħtu biha fuq quddiem u nittama li dal-plejer ma nitilfuħx fis-sajf li ġej għaskapitu ta' xi Real Madrid li diġà tefu għajnejhom fuqu, sostitwit minn Weah mhux ħadd jaħvot u jiena Weah għajja diżappunt, l-okwista ġuntoli huwa diżappunt. McKennie li b'mod mirakolus lab il-logħba tal-bieraħ lab l-ispaltu mottija minħabba l-inġeri sofra 15 ilu għamel żewġ assist plejer li kien ħajitlaq u llum l-aqwa plejer li għandna u qed jissemma li ħajġedded il-kuntratt tiegħu jkollu xi anke żieda fil-paga tiegħu minn xi 2.5 miljun għal xi 3.5 miljun u għaw tiġi l-ewwel bażwira jidħol Yildiz lejn l-aħħar. Il-Yildiz bħal-biera kont nipprova qabel. Mhux lejn l-aħħar meta l-logħba tista' tgħid kienet mitmuma. Jiena ma nafx. Locatelli l-aħħar xahar u nofs xarej ta' tqallih. Player slow,
nofs il-ground diġà biex taxxaq id-dinja din bla rabju u bla Alcaraz. Da jsuk mitluf, mbagħad ġebt eloġibijiet kif jiġu l-goals. Jekk inti taqqas ikollok midfield sulit in-nies, mhux ovvja il-difiża ħad tiġi esposta. 4.5. Miretti ma jkomplix jagħmillu wipe, miljun ċans. U xejn, hemm minni. Xejn u mbagħad iddaħħallek l-Aleksandru li aħjar ma nkomplix. Nispjega il-Ing Junior ngħidu kellu logħba passabbli l-bieraħ intih sitta. Xejn meta jolqotni ħan ermakom. Ma nafx. Forsi jien qiegħed f'ottika naqra negattiva. Milik fl-aħħar stembaħ minn Ottubru skurja gow fil-lig wara 5 xhur. L-attakkant skurja gow wara 5 xhur. Veru għamel gow sabiħ, imma jien nippreferi għamel gow għamel skurja b'mod iktar regolari. Ejja ngħidu għal-gowl tal-bieraħ intih 6.5. Chiesa li flimkien ma' Cambiaso ukoll jipprova joħloq xi ħaġa u kien plejer illi ma li żied il-veloċità. Rajna klassi tiegħu intih 7.5 u Allegri intih 5.5. Ora jtgħid li ma tliftux mal-Atalanta mid-darba u 1000. Imma anke t-tieni post bye. Jiġifieri jiena kieku konna l-10 post. U rridu niġu r-raba' u bdejna l-iskaluni. Ngħid qed isir progress. Mhux progress qed nara, regress. Issa hawn tinniġi għall-mistoqsija. Ġuntu li waħdu huwa biżżejjed jew hemm bżonn iktar bidliet. Nifhem li hemm il-paga ta' Allegri fin-nofs, nifhem from day one li kien żball kbir li jtok kontratt 4 snin, jiena kont intih sentej. U ma tinġeddidlu b'sentej oħra bbażati fuq l-ewwel sentej kif kien imur. Jiena kif neqpa' ngħid dak kien żball ta' Agnelli li Agnelli għolina u Agnelli kissirna fl-aħħar snin u għadna mbagħtu l-konsegwenzi u baqgħna żmien sfortunatament kontra qalbi imbagħtu l-konsegwenzi. Ġifieri biss issa nħarsu għall-logħba li jmiss li tkun nhar il-Ħadd fin-nofsija home mill-ġdid kontra l-Ġenova. Nittama illi mal-Ġenova home għax ta' mhux ħaboġġa l-Marassi ikonna riżultat kif nixtiequ għax imbagħad wara għandna l-waqfa. U mal-waqfa ġeneralment dejjem ikollok xi plejer li jġib xi injury. Nittama li jkun hemm mill-inqas plejers magħżula man-nazzjonali rispettivi tagħhom speċjalment mat-tim ta' Gravina, biex dak it-tim ta' Gravina nixtieq mill-inqas plejers tal-Juventus li Gravina malli jagħmel naqrek għandu naqra wkoll xi jxomm ukoll kif għandu xi jxomm ukoll De Laurentiis li tant qiegħed jgħajjarna li ma niġi illi għada għandu l-logħba mal-Barcellona illi jekk jitlifha barra mill-World Cup imma njasa li hu għandu każ għaddej simili kif kellhom il-Juventus imma tan-Napli kien ġie naqra moħħbi ħalli u jsiru champions bil-kwiet. Ma saw jedhom xi 10 miljuni u mbagħad qabbad xi avukat ma' iżomm mal-Inter biex jgħinu fil-kawża dik issa jaraw x'ħajamel. Problemi tiegħu jsolvihom hu kif aħna rridu nsolvu il-miljun problema li għandna aħna. U mbagħad il-logħba mal-Lazio tkun l-ewwel logħba minn ġiex logħbiet, logħba fil-lig u logħba fil-Koppa Talja. Imma sa dak iż-żmien nittama li r-riħ idur naqra, forsi r-riħ tar-rebbija li tibda l-ġimgħa d-dieħla iġib naqra arja naqra iktar friska fil-kamp Juventin. Jiena ħanħalli f'idejn Julian illi għadu nieżel minn Anfield u jista' jispjega aħjar x'ġara fil-partitissima tal-bieraħ fl-Ingilterra u nixtieq nikkummenta xi ħaġa mingħajr ma nieħu ħafna ħin il-referi li l-bieraħ
ma saffarx penalti għal Liverpool, oġbu, isaffar imma penalti iktar fażul għal Real Madrid biex jaqlana mit-Champions League ħalli nkomplu nġibuha u nħawdu il-borma biex hekk naqqat u nagħlaq diskussjoni illi fil-waqt li Gravina għandu x'jagħmel hekk il-pupazz tiegħu ċeferin. Ninnutaw għalfejn ċertu timijiet jibqgħu jirbħu Champions League mhux ngħidlek li Juventus għandhom jirbħu Champions League kull sena ta' laqqas xejn. Imma infakkar ukoll li kien kontra l-istess Real Madrid fl-1998 li skurjaw il-rebħu l-final go offside fl-ima sena akkużawna dak il-lig mal-Inter bil-penalti fuq Ronaldo ġifieri l-iret ngħid jiena l-aħħar ġranet, l-aħħar ġimgħat u din hija round up tat-taħlita sfortunatament negattiva. Intemmaw forza Juve fejn u alla fejn fidejk Julian wara r-reklami. Il-fantazija u l-ispettaklu jiltaqgħu għand Game Breaker permezz tal-aħħar żewġ logħbiet li ħarġu fuq il-pjattaformi prinċipali tal-PlayStation u Xbox, Final Fantasy Rebirth u WWE 2K24. Dawn il-logħbiet issa jinsabu disponibbli fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara fejn bħas-soltu intom tistgħu tilqgħu bl-aqwa servizz li l-istaff tagħna lest joffri. Konferma oħra tal-versatilità u ta' kwalità dejjem aħjar li żżomm il-Game Breaker bħala l-aqwa għall-logħob tal-PlayStation ġewwa Malta. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Grazzi Mark tal-kommenti tiegħek tal-logħba tagħkom. Nsemmilkom bibtiegħi. Illum ħankellem fuq il-logħba tal-biera bejn il-Liverpool kontra Man City fejn l-iskor spiċċa 1-1. Bħala logħba kienet logħba tal-blieb bħala perspettiva ta' neutrali kemm neutrali kif ukoll għas-supporters ta' kemm il-Liverpool u City il-ftit li għandhom. Nibda nitkellem fuq il-logħba, nħalli l-inċident tal-penalti fl-aħħar. Is-City sabu l-ewwel ballun tal-logħba fejn ħadmu corner tajb ħafna De Bruyne u skurjaħ John Stones. Ġi fi żmien fejn il-Liverpool kellhom żmien tajb ħafna fil-ballun u ġi kompletament out of the run of play, ġifieri speċi waqt il-Liverpool li kien jibbena l-momentum u hekk. Konna daqsxejn wasteful qudiem il-lasta, minnhom ukoll konna skurjejna fl-ewwel half li kien offside, però overall kienet logħba tajba ħafna tal-Liverpool. Sfortunatament ma stajniex nifinixxjaw ċertu chances li kellna u l-ewwel goal skurjaw is-City. Pa' perspettiva tiegħi li kont preżenti fil-ground għala volja naħa disappuntat li ma rajtx rebħa. Kieku għedt li wara l-goal ta' Stones li konna ħaniġu draw konna ħodha naċċettaħax ovvjament qed telab kontra tim li rebaħ 3 leagues infila du kemm rebaħ it-treble u rebaħ kull onuri taħt Guardiola.
Però għala volja City kienu daqsxejn ħjar minna fl-ewwel ħaf, jiena ma ninsama biased laqgħa xejn, imma overall għalija Liverpool kienu aħjar u kieku kellna nażel tim li kien ħaqqu biex jirbaħ il-logħba kien il-Liverpool għalija. Liverpool u Man City dejjem kienet logħba illi kienet tipproduċi logħb klassiċi ħafna u fl-opinjoni tiegħi għalija wara Real Madrid u Barcelona fl-aqwa tagħhom mill-logħb li nsegwi jiena Klopp kontra Guardiola l-aqwa logħba bħalissa li hawn, żewġ managers leġendi tal-logħba, ovvjament Guardiola rebaħ iktar u niddejjaq nammetti ma' coach aħjar, però it-tnejn li huma għamlu xogħlijiet kbar, imma x'ismu kienet l-aħħar logħba li ħanaraw il-Klopp u Guardiola flimkien, jilagħbu kontra xulxin, u kienet era tal-ġenna li għala volja City rebħu iktar leagues xorta aħna konna l-aħjar warajhom. Biex ngħaddu għal kummenti oħra tal-logħba, individwalment minn beda l-bieraħ kulħadd kien tajjeb ħafna, nixtieq infaħħar ħafna ċertu players u qed minnhom Kelleher li din kienet ħaġa komuni fil-fanbase tal-Liverpool fejn meta weġġa Alisson ma konniex daqsxejn konfidenti b'Kelleher daqskemm aħna konfidenti b'Alisson, x'ovvjament inti titlef l-aħjar keeper fid-dinja l-ammont ta' żmien b'injury u jkollok tilab is-second goaler mhijiex faċli. Ovvjament għal-bidu tistenna li forsi mhux se jkun 100% match sharp u hekk għax Kelleher normalment kull ma jilgħab il-Carabao Cup u ċertu logħbiet fl-Europa League, imma ma' kull logħba tara li pa' speċi il-konfidenza qiegħda tiġi u kif qed jilgħab l-aħħar konfidenza iżda all-time high ġifieri. Eżempju fil-Carabao Cup final ta' ftit ġimgħat ilu u kien il-man of the match għalija flimkien ma' Van Dijk u anke l-logħbiet ta' wara Southampton home fl-FA Cup vera tgħidu li mhux ma' biċċa Southampton. Illi nifhem il-punt tagħkom, però tittirbaħ ma' min trid tiġi u ma tistax għax inti tilgħab kontra tim mhux b'saħħtu daqshekk tagħti inqas jew hekk għax tista' tiġik ġurnata ħażina. Mbagħad kien hemm logħba oħra fil-lig ma' Nottingham Forest fej kien hemm ċertu attakki fej Elanga kien ġie one-on-one u id-dilja magħhom tajjeb ħafna. Kien hemm l-Europa League ma' Sparta Praha illi kien żventurat ma żammx il-clean sheet ħabba un goal żventurat ta' Conor Bradley li żagħżugħ kien jagħt forma tajba ħafna in absenzja ta' Trent Alexander-Arnold. Kif kollu logħba tal-bieraħ illi jidilkom il-verità, kemm il-darba nagħlaq li ħalli Kelleher, imma konna ministja li ma' City kienet tkun challenge kbira wisq, però żbaljat kont għax il-gowl tagħhom ma kellux tort. Tista' saqsi mistoqsija jekk id-diviża se taċċamlet aħjar, imma kien maħdum tajjeb ħafna tas-City, il-gowl tagħhom kien maħdum tajjeb. Imma barra minn hekk li kellu jagħmlu tajjeb ħafna jidher konfidenti anke bil-long balls li kien qed jagħti qisu ilu jilgħab bħala first goaler żmien twil, u ovvjament milux ħafna jilgħab first goaler u hekk. Apparti Kelleher nixtieq insemmi wkoll il-difensur Virgil van Dijk illi dal-ħar fis-snin rajna x'difensur ta' klassi illi meta ġibnieh fi-2017 mis-Southampton kellna il-bravi tal-United, taċ-Chelsea, tas-City l-erba' li għandhom, l-Arsenal u ħafna rivali jgħidulna ħalastu 75 miljun għad Dutch Chris Smalling
da kollu għax ġie mis-Southampton. Imma illum il-ġurnata 75 million ftit għalih għax id-diviża biddilha kompletament. Konna ilna biex nġibu difensur Paolo li jmexxi l-backline u anke eżempju itejjeb il-ta' madwaru u Van Dijk għamilha b'mod inkredibbli anke hemm minnhom ġie one-on-one ma' Haaland u ħafna ċirkostanzi ikunu favur l-attakkant sur sabi biex ikollu xut ħażin duri u l-klassi ta' plejer li hu u minn mindu ingħata il-faxxa tal-captain wara li telaq Jordan Henderson kien captain perfett għalija. Rajna kemm ollitlu l-moral għax issa l-oħra ma kellux l-aqwa staġun tiegħu. Fil-verità taqta' li solu Salah ħadd ma kellu staġun tajjeb tista' tgħid. U ġismu tat moral boost kemm lil Van Dijk kif ukoll it-tim fejn kellna bżonn bidla ta' min imexxi t-tim bħala captain u hekk u bħala wirijiet u lew il-livelli reġgħu u komdu ngħid illi kif qed jilgħab Van Dijk dis-sena qiegħed viċin ħafna biex ikun fil-livelli li kien meta rbaħna ċ-Champions League u l-Premier League. Apparti Van Dijk nix insemmi wkoll il-Wataru Endo li da meta ġibnieh fa' Westward għaw x'imbarazz ġibna. Ovvjament Klopp jaf aħjar minna u mindu ġi sar wieħed mill-iktar plejers importanti tagħna fejn fil-Premier League jekk se żbaljat beda xi 12 logħba u irbaħna 9 logħbiet u ġejna dru 3 darbiet u kif qed li għandu dal-aħħar ftit xhur sar wieħed mill-iktar plejers importanti tagħna it sums up il-legacy ta' Klopp illi pa' speċi hu minn dejjem kien jimxi mal-motto tiegħu li jgħid I don't buy superstars, I make them superstars. Issa jiena mhux qed ngħid illi għandu wara ftit xhur world class jew hekk, m'iniex nipprova ngħid hekk, għax ovvjament inti jkollok l-istatus ta' world class wara perjodu żmien twil ta' konsistenza u wirjiet tal-bliegħ. Issa għandu qed jagħmilhom fl-età ta' 31 u pa' speċi qatt ma kont immaġinajt li midfielder minn Stuttgart ħajsir wieħed mill-iktar plejers importanti tagħna. Kieku qed li hekk bħal żmien sena kont ħalek f'wiċċek biex nkun nisma'kom. Imma tfihom il-midfielders ta' City kif ukoll ma' McAllister ġifieri. Da għandu beda kontra l-Arsenal li għandhom il-Declan Rice u beda kontra Rodri il-bieraħ li ma nix nisema bias iżejjed imma fl-opinjoni tiegħi kien aħjar minnhom f'dawk iż-żewġ logħbiet. U ura l-bieraħ ukoll once again li Klopp jaf l-aħjar u ħalli missjaw ħafna Klopp għax kien iġiblek player out of nowhere iġibulek stilla. Palma mel Bendo, palma mel ħafna players Alisson, Van Dijk, Salah. Alright, vera li kienu qed jissemmew ma' Southampton u ma' Roma rispettivament, però ġew world class taħt Klopp. McAllister ieħor ikkontrolla l-logħba tajjeb ħafna kien is-center midfielder li ilna nibku għalih mindu telaq Wijnaldum kif ukoll ma' Szoboszlai, però McAllister għal 35 miljun mal-Brighton wieħed mill-aqwa akkwisti tas-sajf għalija. Normalment plejer ta' kwalità bħal McAllister imur għal ħafna iktar flus illum il-ġurnata. Kellu klawżola baxxa minħabba l-World Cup kienu għeduh li ħajamlu ilu mhux daqshekk għolja, ħalli jkun jistgħu iktar progress fil-karriera tiegħu, imma anke preżenza tajba ħafna anke jinfluwenza ħasew il-logħba u skurja l-penalty illi l-ewwel wieħed 100% penalty kien issa niġi
iktar tard su l-aħħar ngħaddi għatti penalty l-inċident li għaddi ma nsax nemmen sa issa li ma natax. Ukoll irid nuri mumenti ta' apprezzament ta' żgħażagħ li labu l-bieraħ ħarvjeliet illi kull logħba li qed jilgħab qed jimmatura f'plejer importanti ħafna u qed ikollu staġun tajjeb ħafna, qed jilgħab kemm midfielder kif ukoll mal-linja. Kwansaħ illi kull ma beda kien 6 logħbiet u sar l-oħra kien qed jilgħab nagħliha mal-Bristol Rovers, jekk se żbaljat jew Bristol City waħda minnhom. Ironikament kien qed jilgħab taħt il-coach Joey Barton. Illi llum il-ġurnata min isegwi Twitter u hekk jara jaqla kontroversja fuq il-pandits nisa, imma ħalli ma neħrix fuq is-suġġett ta' Barton. Imma anke eżempju nara plejers bħal Kwansaħ, Conor Bradley, daw iż-żgħażagħ li ħarġu mill-akkademija tagħna, jilagħbu kontra s-City, jilagħbu dik il-livell ta' maturità hija ħaġa speċjali u pa' speċi min-nuqqas ta' players li kellna b'injury strength Konate u ħafna iktar qed jagħmlu xogħolhom tajjeb ħafna. U anke eżempju Kwansaħ li rrid inkompli ngħid dan kull ma kien beda 6 logħbiet magħna. U jisu ilu kienet jilgħab snin x'anke der komdu l-ballun saqajh. Anke il-pass kienet jagħti biex isib l-attakkanti jisom ta' Van Dijk kienu. Bħala substitutions għalija Klopp żbalja li naħħal Nunes għax meta jkollok il-Nunes fil-ground, anke eżempju jkollok ġurnata fejn il-finishing mhux jagħtem. Huwa plejer importanti għax joħloq chaos u jbiddel għallu, jista' jbiddilek with a blink of an eye ġifieri. Nemmen li żbalja li għala Nunes u mhux il-Diaz. Alright, vera Diaz ħatejdu li jagħmel żewġ dribbles tajbin u hekk, imma kien hemm żewġ chances quddiem il-lasta se tagħmel ħafna aħjar. Speċjalment l-ewwel wieħed fejn Salah taħt pass tajjeb ħafna ġi kważi waħdu mal-gowler u ma nafx kif ma jnexxilux isib imqarxu t-ton target għax kien letteralment kważi waħdu. Imma nammira l-work rate li għandu dejjem jagħti qalbu u dejjem jirsisti għat-tim. Gakpo min-naħa l-oħra vera tinkwetani dal-aħħar. Issa jiena da Gakpo kon niddefendi ħafna jiena eżin anke ma' sħabi eżin jafuni li jien il-Gakpo niddefendiha hekk imma dil-aħħar forma li għaddej minna jkollok istaqsi mistoqsijiet pa' speċi jisma' dal-plejer fas biżżejjed għall-Premier League. Anke eżempju jiġu chances jisu indeċiżu hekk. Dik jista' jkun ukoll nuqqos ta' konfidenza, imma xi ħaġa qed jagħmel biex ma speċi jġib dik il-konfidenza. Nemmen li jekk pereżempju jibda jiskurja gowl, forsi nixtieq nemmen li jibni fuqha ma m'iniex konvint iktar fuq Gakpo għax u anke apparti li il-bieraħ der jisu jgħid fil-qamar vera slow ukoll. U anke qed jiġu ċertu mistoqsijiet jekk hux plejer tal-Premier League. Għax il-Premier League kif nafu huwa league vera fast ħafna u Gakpo ma tantx urija u really huwa fast hekk. Li għandu forsi mhux it-tort tiegħu illi huwa daqsxejn inkonsistenti għax ma tgħinx ukoll il-fatt li Klopp qed jilagħbu pożizzjoni differenti qatt ma kellu run of games jilgħab f'pożizzjoni waħda. Li forsi naf jekk eżempju Klopp jiddeċidi jitfgħu mal-linja u jtih daqsxejn logħbiet hemmhekk forsi naraw iktar, x'ovvjament inti tilgħab pożizzjoni differenti jisek ħatkun daqsxejn mitluf għax daqqa tilgħab midfielder, attakkant, attacking midfielder. Wara l-ponot mal-linja żin tkun titħawwat naqambad fejn ħajlab u hekk. Issa, naddu għal dak l-inċident tal-penalty ta' l-aħħar sekondi tal-logħba.
Jiena fej rajtu jiena kien penalty ċarissimu. M'hemmx mistoqsija fuqha. Nowhere near li kellha tkun 50-50 challenge għalija doku għala folja ħal-ballun l-ewwel tista' tgħid kien hemm fejsa ta' klerja qabel mhux ħalla l-ballun jerġa' jaqbes u jieħu l-plejer. Imma niggarantilkom illi kieku kienet bil-kontra ilhom jagħmlu 3 minuti jiċċekkjaw mal-monitor u hekk. U hija biċċara li il-PGMOL jew x'taħbad għandha aġenda kontrina ma jridunix nirbħu l-lig. Għax mhux l-ewwel darba li kien hemm deċiżjoni daqshekk ħażina illi mart kontrina dis-sena. Ma' Tottenham naħseb għajt il-kulħadd ngħid fuqha il-kemmilni hawnhekk u mal-Arsenal ukoll ġifieri dik il-handball ta' Odegaard. Dawk iż-żewġ logħbiet waħedhom naħseb għajt il-kulħadd nitkellem fuqhom. Però nżidu wkoll tal-bieraħ ta' doku li għalija penalty ċarissimu kien għax l ħaġa saqaj ħollija fuq u dik ħajfut kienet. U kieku ġrat barra l-kaxxa kien żgur jingħata free kick u l-plek jaqla karta safra. Allura ġol kaxxa xemm differenti. Ishom jew il-lig maħdum biex jieħdu s-City ma nafx jien għax hekk fottewna daqsxejn punti jew eżin naħseb jekk il-kalkuli qegħdin tajbin fottulna 7 punti b'kollox u dawk is-7 punti jaf ħajsfuna fl-aħħar tal-istaġun. Alright, kien hemm xi lob li stajna per eżempju bħal tal-Luton illi ma konniex tajb dakinhar imma il-punti li tilfulna bl-inkompetenza tal-VAR li għalija bir-rispett kollu qegħdem mal xejn. Għax inti suppost il-VAR qegħdem hekk biex tikkorreġi l-iżbalji tar-referi. U jkun hemm pereżempju deċiżjoni li hija dubjuża qegħdem hekk biex neħħi d-dubji kollha mhux la kienet deċiżjoni li kienet azzjoni dubjuża tibqa' hekk eżin ġismu. Suppost qegħdem hekk biex tikkorreġi u mhux ġismu tibqa' taffeċ. Għax issa mal-ewwel jiktbu apologiji u hekk u xejn ma jinbidel. Eżin billi jiskużaw ruħhom mat-timijiet illi fottewlhom il-punti. Xa jieħdu minn hemmhekk? Xa tieħu bl-apoloġija? Nippreferi li jaraw se jagħmlu biex jirranġaw dawn l-iżbalji u d-daċċuċati li qed jagħmlu milli jibqgħu jafġu jagħmlu deċiżjoni żiena jibqgħu jiskużaw ruħhom. X'inhu l-punt illi ma speċi jibqgħu jiskużaw ruħhom u ma jinbidel xejn. Insomma, min-naħa tiegħi daqshekk kummenti fuq il-logħba, nixtieq ningrazzjakom talli segwejtu il-programm tal-lum, nixtieq ningrazzja wkoll l-sponsors ta' il-paġna li huma El Catalan Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Nixtieq fakkarkom bħal dejjem illi dal-programm jista' jinsab fil-mumenti li ġejjin fil-YouTube channel tal-Kamra Sportiva. U nixtieq ngħidilkom ukoll il-programm li jmiss ħajkun għadha fit-8 ta' filgħaxija fejn il-ħabib tagħna Karim ħajjatina il-sibiet tiegħu tal-logħba bejn Chelsea u Newcastle. Naħa tiegħi nixtieq ningrazzjakom u nawguralkom il-lejl it-tajjeb. Thank you.